Irrid inkun jien, irrid li n-nies ikunu jafu minnu Charles Scicluna. Kien dan il-messaġġ konċis u dirett li Monsinjur Charles Scicluna wassal waqt it-tħabbira uffiċjali tal-ħatra tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta. Jienek sewwejtkom, jiena nkun jien, mhux fotokopji ta' xi ħadd ieħor, you'll get Charles Scicluna. U Alla jgħinni. Wara li nhar l-Erbgħa ħarġet l-aħbar li l-Papa Franġisku għażel lil Monsinjur Scicluna biex iservi bħala r-raba Arċisqof tal-Arcidjocesi Maltija, in-Nunzju Apostoliku Aldo Cavalli għamel din l-aħbar waħda uffiċjali waqt konferenza tal-aħbarijiet. As you know, the Holy Father, Pope Francis, has appointed His Grace Monsignor Charles Scicluna as Archbishop of Malta. Charles Scicluna ta' 56 sena se jkun qed jieħu post l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li rreżenja fit-18 ta' Ottubru li għadda għal raġunijiet ta' saħħa. Fl-indirizz tiegħu l-Arċisqof elett elenka l-bżonn li jisma' lin-nies bħala l-prijorità ewlenija tal-missjoni li jrid iwettaq fil-Knisja Maltija. L-Djoċesi ngħidilha jien għandi bżonn nisimgħak il-poplu ta' Alla f'Malta. Għaliex jekk ma nismax mhux se jkolli l-awtorita nitkellem. Ma nistax nistenna li l-poplu jismani jekk qabel jien ma nisimgħux. Dwar l-isfidi li għandu qudiemu, Charles Scicluna qal li minn issa ser jiskatta proċess ta' ristrutturar b'żewġ miri prinċipali li l-Knisja f'Malta tkun aktar effiċjenti filwaqt li jitnaqqas id-deficit ta' 500,000 euro li l-Kurja qed ikollha kull sena. Mistoqsi dwar il-possibilità li jinħatar isqof awżiljarju ġdid sabiex jgħinu fit-tmexxija tal-Knisja, Scicluna wieġeb li deċiżjoni bħal din tirrikjedi l-ħsieb u għalhekk mhux se jkun qed jaġġel. Charles Scicluna jirringrazzja lil Papa Franġisku tal-fiduċja li wera fih u lil dawk kollha li kellhom sehem fil-formazzjoni tiegħu. Ma setax jonqos li jirringrazzja lil ġenituri tiegħu li sal-lum għadu jgħix magħhom u li biħsiebu jibqa' jakkumpanjhom f'darhom tul l-episkopat tiegħu. L-Arċisqof elett temm b'messaġġ ta' tama lill-poplu Malti. Il-messaġġ li nixtieq nagħti huwa messaġġ ta' tama, ta' kuraġġ, ejjew ma neqirdux lil nfusna bil-velenu tal-biża' u tal-mibeda. Monsinjur Charles Scicluna mistenni jieħu l-possess tiegħu bħala Arċisqof nhar is-Sibt 21 ta' Marzu fil-Katedral tal-Imdina.